Hospice Malta temme b'suċċess il-maratona tagħha ta' ġbir ta' fondi bl-isem l-aħħar pass fejn spikkat il-mewġa ta' appoġġ mill-poplu Malti wawċi. Dan hekk kif inġabru l fuq minn 581,000 euro. Iċ-ċifra li ħaqna l-lejla grazzi għal kulħadd hija ta' 581,660. Grazzi kbira. Il-fondi miġbura waqt din il-maratona se jkunu strumentali biex jitlesta l-proġett St. Michael's Hospice li dal-waqt se jiftaħ il-bibien tiegħu għall-pazjenti u jindirizza l-bżonnijiet tal-komunità. Fil-fatt waqt il-maratona ntwerrew filmati tal-partijiet kważi lesti ta' St. Michael's Hospice. Dan il-proġett importanti se jipprovdi servizzi ta' inpatient u servizzi mtejba ta' terapija matul il-jum u jisaħħaħ l-impenn tal-hospice għal kura paljattiva. Matul il-maratona fost numru kbir ta' volontira li kienu jirrispondu t-telefonati għad-donazzjonijiet kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Iċ-chairperson ta' Hospice Malta, Bernadette Bonici Kind min-naħa tagħha esprimiet gratitudni lejn il-ġenerożità ta' dawk kollha li taw donazzjoni, filwaqt li enfasizzat il-bżonn ta' appoġġ kontinwu biex ikunu jistgħu jkomplu jipprovdu kura paljattiva komprensiva lil pazjenti u l-familji kollha fil-bżonn. Hospice Malta tibqa' dedikata biex tipprovdi appoġġ lil pazjenti b'mart li jillimita l-ħajja, inkluż kanċer, ALS, mart respiratorju, kif ukoll multiple sclerosis.